Le ta' mara weblitna li ġejja u ġiet. Lallax niftħu tal-kaxex jena għu. Għahna tlaqna nġru, polizija għabduna, un-bat sirtna f'ommi ċempja del-polizija. Imkej taf li jent? Isma għadna bdejna nitkellmu fuq ftit li tkellimna l-bira. Xej minnu sissa? Xejn. Smajt ħafna affarijiet fuq missier, tajbin ħafna. Strongu. Yes. Apparentament xi 6'4" missier. Ija, twil, raġel kbir, imma softi u kol, ta' la volja għadda meċi ġadda. L-età għad bezzak? ħafna. Għalik nifsek jew bezzak għal min tħobb? Għal kulħadd beżani, anka l-ħares qatt imut xi ħadd dak li jkun jgħidu ma alla riedu jiena li jgħinha u rridu ħdejja. Mort, dik il-magnifying glass hemmhekk. Ara vera boomer ta' Is-search l-patatijiet u żejżiet. Għax l-algoritm tiegħek huwa kek, għax kellha ġil bis-six għax ir-raġel tiegħi hekk kolli tilgħu l-mbrek alla. Qed inkellmek saħab tiegħi ġifieri. Isni ħabib tiegħek? Le, isek jiġifieri ħabib tal-qalb tiegħi. Kelmek tajjeb.